Għadu kif intemm id-dibattitu fil-Kumitat Libe, dak il-Kumitat li jiena il-koordinatur tal-Partit Popolari Ewropew fih, fejn il-messaġġ kien wieħed ċar u unit. Hemm problemi serji f'Malta u dawn il-problemi jridu jiġu riżolti. Kif jistgħu jiġu riżolti? Membri parlamentari Ewropej minn gruppi politiċi differenti staqsew lill-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici biex jirrispondi għall-allegazzjonijiet u għall-akkużi li hemm serji kontra l-Gvern dwar il-Panama Papers, dwar Pilatus Bank, dwar il-beħ tal-passaporti, dwar l-intimidazzjoni ta' Jonathan Ferris u Marija Efimova. Sfortunatament, il-Ministru Owen Bonnici iddeċida li jirrispondi billi jgħid kważi igiddeb lil kulħadd u jgħid isma' intkom għandkom l-informazzjoni ħażina. U mbagħad tkellmu it-tfal ta' Daphne Caruana Galizia, propju Andrew Caruana Galizia, fejn qal aħna għandna bżonn lill-Parlament Ewropew biex ikompli jissielet għal-ġustizzja biex ikompli fuq it-triq fuq l-investigazzjonijiet li kienet għamlet Daphne Caruana Galizia kontra l-membri tal-Gvern u l-klikka ta' madwar Joseph Muscat biex inkomplu nissiltu għal-verità u l-ġustizzja. U dak li aħna ħanamlu, mhux għaliex aħna tradituri ta' Malta, jew għaliex aħna kontra Malta, imma għaliex aħna verament nemmnu li f'Malta għandu jkollna sistemi aħjar mingħajr korruzzjoni fejn it-trasparenza tirrenja, fejn nafu min qed jingħata ċ-ċittadinanza Maltija, il-passaport tagħna, fejn aħna nafu x'qed jagħmel il-Ministru Konrad Bizzi, fejn aħna nafu x'qed jagħmel Chris Cardona, x'qed jagħmel Chris Fern minn wara dar. Kulħadd dawn huma daw il-mistoqsijiet li aħna bħala oppożizzjoni għandna r-responsabilità li nistaqsu huwa dak li aħna ser inkomplu nistaqsu u nagħmlu pressjoni fuqu.